Cari fratelli e sorelle, buongiorno. Ci soffermiamo oggi sulla quinta beatitudine, che dice: Beati i misericordiosi, perché troveranno misericordia. Sì. Insellimlek Francesco Pio. Illum inkomplu nitkellmu dwar il-katekeżijiet li qed jagħtina il-Papa Franġisku waqt l-udjenza ġenerali tiegħu ta' kull nhar terba' dwar il-beatitudnijiet dawk li kienu qed isegwu l-programmi tagħna jafu li matul dawn l-aħħar ġimgħat il-Papa kien qiegħed jitkellem dwar din it-tema, il-beatitudnijiet dawk li nsibu fl-Evanġelju ta' San Mattew kapitlu 5, f'dik l-ewwel parti ta' dik li nsejħula l-Priedika tal-Muntanja. Fil-katekeżi ta' nhar l-18 ta' Marzu, il-Papa tkellem dwar il-5 beatitudni ħenjin dawk li jħennu. Kienet is-sitt katekeżi tiegħu peress li fil-bidu huwa kien tagħna wkoll introduzzjoni. Francesco Pio, inti li segwejt dawn l-udjenzi kollha tal-Papa. Il-Papa anke dawn l-udjenzi qed jipprova jagħtihom donnu f'kuntest ta' mixja. Dak li huwa f'waħda mill-udjenzi tiegħu sejħilha il-mixja tal-għena, tal-ħenjin jidhirli. X'taħseb fuq din dan li qed jgħid hawnhekk il-Papa? Ħenjin dawk li jħennu għax huma jsibu ħniena. Ekku ġew, l-ewwel qed insellem jiena wkoll lil dawk li qegħdin isegwuna u x'inhu l-mezz li fuqu jew permezz tiegħu qegħdin isegwuna. Hija grazzja u x'hekk illi bl-għajnuna tal-teknoloġija llum nistgħu naslu għand is-semmija b'diversi modi minkejja ċirkustanzi straordinarji li qed ngħixu fihom bħala dinja, bħala pajjiż bħalissa, imma nibqgħu waslu din il-kelma sabiħa tal-Papa sakemm hu ddeċida li jkompli jaqsam magħna, aħna nagħmlu l-aħjar mezz biex aħna wkoll nibqgħu nimxu miegħu f'dan il-vjaġġ li għadek kemm semmejt inti, li huwa l-vjaġġ ta' Ġesu matul il-beatitudnijiet. Dawn il-kelmiet li tagħna Ġesu fil-Vanġelu skont San Mattew mid-diskors tal-Muntanja fejn jagħmlilna ħafna kuraġġ, forsi xi ħaġa li tant għandna bżonn bħalissa, u iwedna għena illi ma jitteħdinniex. Iwa, kif qed inti dan huwa il-vjaġġ tal-ħenjin, imma għena li ma tagħtihx id-dinja, għena illi jagħtih Ġesu lil dawk illi jimxu triq ta' dixxipulat, jiġifieri dawk illi jisimgħu is-sejħa tiegħu ejja warajja u jfittxu li jimxu u jgħixu skont kif jgħixu, ngħixu l-istess ħajja ta' Ġesu. U llum il-Papa f'din il-katekesi il qasam magħna fuq il-5 beatitudni ikellimna dwar il-qalba tal-beatitudnijiet, jiġifieri jekk hemm tema li hija l-qalb Ġesu, li hija fil-qalba tal-Vanġelu u li hija l-qalb il-Papa Franġisku, żgur li hija din it-tema tal-ħniena. Niftakru li il-Papa ftit ta' snin ilu iddedika u sejjaħ għall-Knisja kollha ġublew sħiħ dwar imnebbaħ mill-ħniena u kontinwament jibqa' jitkellem dwar din il-beatitudni propju għaliex iħoss li hija fil-qalba tal-missjoni tal-Knisja, hija l-qalba tal-Vanġelu. Jiena baqa' jolqotni dak il-vers li għandu jidirli fil-Misericordie Vultus, imma m'iniex ċert meta kien sejjaħ il-ġublew tal-ħniena kien qal fil-qalba propju tal-Vanġelu hemm il-ħniena. Jiġifieri kif konna niġbru l-Vanġelu f'kelma waħda hija propju din il-ħniena. U x'm'għandniex bżonn mhux hekk tal-ħniena talla anke f'dan iż-żmien iktar attwali minn hekk naħseb il-Papa jew aħjar Ġesu Kristu permezz ta' din il-beatitudni ma jistax ikun kemm għandna bżonn nisimgħuha din il-kelma bħalissa ħenjin dawk li jħennu għax huma jsibu ħniena. U mhux ta' bxejn laqqas li il-Papa jfakkarna din il-beatitudni tinsab fiċ-ċentru anki tal-beatitudnijiet infushom. Jiġifieri jekk għandna 8 beatitudnijiet, din hija l-5 waħda. Qiegħda propju fin-nofs. Kollox qisu jdur magħha. U mhux hekk biss, insibu li Ġesu jerġa' jdur għalija mill-beatitudnijiet kollha fuqha jerġa' jdur fl-aħħar u jerġa' jirrepetiha it-tieni darba. Donnu jrid jagħmilha l-konklużjoni. U hawnhekk il-Papa jorbota ħafna anke mat-tema tal-maħfra. Isemmi it-tema tar-reċiproċità tal-maħfra.
Ekku. fil-bidu, tifhem illi l-maħfra u l-ħnina ma jistgħux jinfirdu minn xulxin. Bla dubju, ġifiri, jekk il-ħnina tidher fl-aqwa espressjoni tagħha, propju meta l-bniedem kapaċi jaħfer minn qalbu. Din il-ġimgħa stess u xek f'wieħed mill-Vanġeli ta' dan iż-żmien qaddis tar-Randan, smajna dik il-parabola li Ġesu jirrakkonta biex jagħtina talima qawwija ta' dak il-qaddej illi lilu ġie maħfur ħafna mis-sit, però mbagħad hu ma kienx kapaċi jaħfer daqstant ieħor lil sieħbu. U naħseb din hija waħda mill-paraboli illi tesprimi b'mod ċar Ġesu x'rid jgħid meta qalilna tiġġudikawx u tkunux iġġudikati, tikkundannawx u ma tkunux ikkundannati, aħfru u ssibu l-maħfra. Ma biex nerġa' lura għall-introduzzjoni wkoll li jagħti l-Papa, interessanti wkoll għax ma rridx li naqbiża. Din hija l-unika waħda mill-beatitudnijiet jiġbid lilna l-attenzjoni l-Papa fejn il-kawża u l-frott huma l-istess. Mela fl-ebda waħda mill-beatitudnijiet l-oħra Ġesu ma juża fl-ewwel biċċa u fit-tieni biċċa tal-beatitudni L-istess kelma. L-istess kelma, l-istess isu premju għal ħenjin, imma hawnhekk iva jgħid ħenjin dawk li jħennu. Għaliex x'jisibu? Isibu ħniena. Fl-oħrajn dejjem jgħid xi ħaġa differenti, pereżempju ħenjin il-foqra fl-ispirtu għax tagħhom jassalta ta' smewiet. Imma hawnhekk il-premju għal min iħenn huwa propju li jsib il-ħniena. Jaraw kemm qawwija anki din il-kelma ta' Ġesu propju għaliex nistgħu nsibu ħniena biss jekk aħna nħennu. U anke fil-missierna niftakru, jiġifieri għandna wkoll din il-weda ċara ta' Ġesu, jiġifieri jgħidilna aħna nitolbu lill-missieru x'hekk biex jaħfrilna dnubietna bħalma aħna naħfru. Waħda, kif qed tgħid inti fuq il-beatitudni l-ħames waħda tal-ħnina l-istess ħaġa li hija talba ta' Kristu li wara kollox anke aħna llum bħala Knisja lina hija talba li fuqha idur it-talb kollu anke fil-qofol tal-qudiesa tal-liturġija, ġifieri għandna t-talba tal-missierna u dik is-sentenza, dik il-parti mit-talba aħfrilna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina. Ġifieri kif qed tgħid inti fuq il-beatitudni ta' ħnina, l-istess ħaġa hemm fuq din it-talba. Taħfer u jinħafirlek. Prattikament jekk hemm kundizzjoni li Ġesu ipoġġielna għal biex aħna niġu maħfura dnubietna biex aħna nirċievu ħnina minn Alla, hija proprju li aħna ibda biex nuru ħnina, aħna naħfru. Kważi ma ħanpoġġiha bil-kontra għal kemm tista' ma naqra jibsa, ma ekku, jiġifieri jekk aħna maħniex kapaċi naħfru, laqas ħajinħafer lilna. Dan huwa punt interessanti li qed tqajjem, ħanidlek għaliex darba xi ħadd tagħmilli d-domanda. Ġifieri donnu Alla qed ipattilek jekk inti ma taħfirx, allura ma jaħfirlekx, jiena ma nħares li b'dak il-mod, jiena ngħid illi meta l-bniedem jaħfer huwa qed ikun kanal. Mhux hu qed jaħfer ma hu qed ikun kanal tal-maħfra t'Alla. Alla li jrid jaħfer lil dik il-persuna permezz tiegħu. Issa jekk jiena dak il-kanal minni għall-persuna l-oħra nagħlqu għaliex jiena ma naħfirx, allura lanqas jiena ma nkun nista' nirċievi il-maħfra t'Alla. Raġuni ġifieri mhux Alla ma jridx jaħfirli, imma jiena qed nagħmel impediment billi ma naħfirx ħadd ieħor qed nagħmel impediment li nnifsi milli nirċievi l-maħfra t'Alla. Alla jrid jaħfer lilu permezz tiegħi u lili wkoll. Imma jien qed nagħmel dan l-impediment, allura ma nkunx kapaċi li nirċievi dik il-maħfra. U ibda biex ġew iridu niftakru illi Alla kif ifakkarna ħafna drabi il-Papa Franġisku dejjem qiegħed qabilna f'dan kollu f'liema sens. Jiġifieri jekk l-ewwel azzjoni dejjem kienet ta' Alla illi ħafrilna, jiġi meta aħna konna għadna midin bejn u xekk tgħidilna l-Iskrittura, Alla ħabna qabel, Alla ħafrilna qabel aħna stajna nagħmlu qatt xi ħaġa, jiġifieri mhux b'mertu tagħna imma proprju għaliex Alla huwa mħabba u proprju Alla minkejja il-ħażen tagħna, minkejja li ma kienx jistħoqilna ħafrilna ħtijietna tant li bagħat il-libnu biex jifdina bit-tixrid ta' demmu fuq is-salib. Allura, aħna bħala midimba maħfura ma nistgħux nagħmlu mod ieħor ħlief illi naħfru lill-oħrajn. U b'hekk
tkun tixir ilna b'xi mod għalkemm aħna dejjem indenni dik il-maħfra ta' Alla li jenna. U il-katekizmu tal-Knisja Kattolika ikompli jikkwota biex jinsisti dak li jgħid Ġesu nnifsu fil-Vanġelu ta' Mattew meta jgħid għax jekk intom taħfru lil bnedmin il-ħtijiet tagħhom, missierkom li hu fis-smawiet jaħfer lilkom ukoll. Imma jekk intom ma taħfrux lil bnedmin il-ħtijiet tagħhom, anqas missierkom ma jaħfer lilkom il-ħtijiet tagħkom. Allura din hija kundizzjoni li ma nistgħux naħarbu minnha għal maħfra tagħna u għas-salvazzjoni tagħna illi aħna nuru ħnina mal-oħrajn. U tant kultant hija ħaġa li forsi hija l-aktar ħaġa li wieħed isib diffiċli u xejn. Hija diffiċli, jiġifieri ma neħbewx wara l-ebda skuża li taħfer il-minnaqsek, speċjalment meta l-weġġa tkun kbira u għandi f'moħħi esperjenzi anke li messejt magħhom jiena u kulħadd jista' jgħid tiegħu hija qiebsa. Jiġifieri meta ma tara l-ebda raġuni għalfejn għandek taħfer lil persuna l-oħra u forsi anke dik tkun għadha qiegħda inkonxjament jew għar konxjament tagħmellek iktar inġurji u inti tgħid ma kif nista' naħfrilha, jiġifieri din mhux forsi ddispjaċija, jiġifieri għar meta l-persuna tkun għadha qed tweġġek. Il-maħfra ssir kważi xi ħaġa impossibbli. Però bl-għajnuna tagħna u jekk inżommu quddiem għajnejna li fl-aħħar mill-aħħar aħna mingħajr mertu tagħna ġejna maħfura minn Alla kontinwament qed jaħfrilna avolja aħna kontinwament qed noqsuh, naħseb illi dak il-pejs, dak it-toqol flimkien ma' Ġesu jekk inħallu l-Ġesu jerfgħu magħna, isir naqra iktar ħafif dak il-madmad ħelu u xek li Ġesu isemmi fil-Vanġelu skont San Mattew. U naħseb barra minn hekk hija id-differenzja ewlenija li hemm bejn twemmin nisrani bejn il-fidi nisranija u reliġjonijiet oħrajn li tal-maħfra. Infatti Kristu anke meta jitkellem fuq l-imħabba. Jekk inti tħobbis min iħobbok hu, x'qed tagħmel speċjali. Mhux il-pagani wkoll jagħmlu hekk. Smajnija fil-bidu tar-Randan, mhux hekk, jiġifieri aħna rridu nagħmlu dak il-pass lil hemm, dak il-pass oltre. Inkella ma nkunu qed nagħmlu xejn veru ta' disċipli ta' Kristu, jekk inħobbu l-min iħobbna, jekk naħfru l-min jaħfrilna, rridu nkunu kapaċi, ġifieri easier said than done, ta' naf, imma rridu nkunu kapaċi saħansitra naħfru lil min ma jaħfrilniex, anzi lil min ikasbarna, lil min iżeblaħna. U l-eżempju fil-fatt il-Papa huwa ċar jgħid waħedna ma nistgħux naslu. Ma nistgħux, ekku, fil-fatt ekku jgħid wieħed forsi jista' jaħseb ma jistax ikun, din ma niflaħx nagħmilha, il-Papa jgħid inħossuna qisna qed nixxabtu ma' muntanja għolja żejjed. Imma bl-għajnuna ta' Alla, mhux waħedna, bil-grazzja ta' Alla li aħna rridu nitolbu ilu, din nistgħu nagħmluha. U fil-fatt għalhekk Ġesu jagħmilha din il-wegħda għax jaf li huwa possibbli naslu bl-għajnuna tiegħu, jiġifieri iwedna li se nsibu ħniena jekk aħna inħennu għall-oħrajn. U forsi il-ħsieb ifakkarna hawnhekk il-Papa illi aħna l-kol midjuna ma' Alla jista' jgħinna. Għaliex jekk inħarsu biss lejn id-dejn li ħadd ieħor għandu magħna għax ikun naqasna, hemmhekk ħansibuha bitqila. Imma jekk indawruha fuqna u ngħidu isma' kemm iktar jiena midjun ma' Alla, kemm ħabni Alla, kemm kien ġenerus miegħi u jiena pattejtlu billi bżaqtlu f'wiċċu, u Alla xorta jibqa' jaħfirli, Alla xorta jibqa' bħal dak il-missier tal-parabola illi qed jistennini bil-ħerqa biex nerġa' lura għandu u jagħmilli festa, hemmhekk imbagħad li jien naħfer lill-oħrajn issir ħarira aktar faċli jew ħarira inqas diffiċli. Għaliex ejja naħsbu fuq il-ħajja tagħna. Deep down kollha nafu jgħid il-Papa li aħna maħniex qed inkunu tajbin kemm suppost inkunu. Il-missieru l-om jgħid jafu li mhumiex qed ikunu missieru hom perfetti kemm suppost ikunu. Ir-raġel miżżewweġ jaf li mhux qed jgħix dejjem fedeltà sħiħa lejn martu u l-mara l-istess lejn żewġa, il-ġenituri lejn uliedhom. Kulħadd jgħid il-Papa jaf li qiegħed f'deficit fil-ħajja, għandna bżonn tal-ħniena ta' xulxin u ta' Alla. Nafu li anki aħna xi ftit ħażin dejjem għamilna u nippruvaw kemm nippruvaw ngħixu tajjeb, perfetti maħniex. Imma propju jgħid il-Papa dan il-faqar tagħna nistgħu nibdluh f'qawwa biex naħfru. Femma naslux aħna tagħmel tajjeb għalina il-grazzja ta' Alla. Jien hawnhekk qed ifakkarni wkoll f'dak il-kliem sabiħ li tlaqna bih mal-Papa fil-bidu tar-Randan.
Alla minn dak it-trapp tal-art kapaċi jagħmel teżor. U xek, jiġifieri mill-faqar djufija tagħna kapaċi toħroġ xi ħaġa kbira, għax kemm xi ħaġa kbira il-maħfra, il-ħniena, kemm kapaċi tifdi nies flok tkompli tkissirhom fil-vojt u fil-biża u fid-dnub tagħhom. Jiġifieri meta aħna nuru maħfra u nuru ħniena, inkunu letteralment qegħdin ngħinu lil Ġesu jifdi lil dawk il-persuni. Propju Ġesu meta San Pawl anke qal inkomplu f'ġisimna u fina dak li jonqos mis-salib ta' Kristu, jiena nemmen li qed jirreferi propju għal dan. Ġesu feda lil kulħadd, Ġesu ħafer lil bnedmin kollha, però kull darba li jiena personalment naħfer lil persuna illi għamlet li id-deni, kull meta jiena nipprova nħobb ftit iżjed qiegħed inkompli dak li hu nieqes mis-salib ta' Kristu. U allura f'da sens jaqbel jgħid il-Papa illi nwessew xi ftit il-kejl tagħna, li ma nibqgħux inkejlu b'mod dejjaq, sewwa ma nibqgħux inżommu qiebes mal-oħrajn, imma proprju nkunu niftħu idejna, nkunu kapaċi nistabru bl-oħrajn. Jgħid is-sigriet tal-ħniena il-Papa huwa dan, meta naħfru niġu maħfura. Għalhekk Alla jgħid jimxi qabilna u jaħfrilna hu l-ewwel, ara din li semmejna aktar kmieni. Da fl-ittra ta' San Pawl ir-Rumani. Jiġri qabel aħna stajna nagħmlu xi ħaġa, qabel stajna nħobbuh, u ħabna l-ewwel, u ħafrilna l-ewwel. U allura dan jenna biex minkejja l-miżerja tagħna u minkejja li aħna l-ġustizzja tagħna nippruvaw nagħmluha b'mod ħafna differenti minn Alla, għax aħna rridu naħsbu li nistgħu nimxu b'ġustizzja, imma l-ġustizzja tagħna qatt mi perfetta, però kien ħallu propju lil Alla jurina kemm hu kien ħanin magħna u nifhmu din il-ħniena ta' Alla magħna, propju anke imbagħad il-mod kif nibdew inkejlu mal-oħrajn aħna ikun differenti. Fil-fatt il-Papa juża bħala lajn biex ngħidu hekk tal-ħniena huwa l-missier innifsu. Il-missier u fil-fatt għalkemm tidher esiġenti ħafna din il-kelma ta' Ġesu, dan il-kmand ta' Ġesu fil-Vanġelu ta' San Luqa, però mhuwiex irrealistiku. Ħennu bħalma hu ħanin missierkom. F'Vanġelu ieħor qiegħda aktar qawwija, kunu perfetti bħalma hu perfett missierkom. U allura hawnhekk tifhem x'qed jgħid kunu perfetti. Jiġifieri ħennu, ħobbu, hemmhekk tiġi l-imħabba u l-ħniena huma l-milja tal-perfezzjoni. Propju għax kif jgħid San Ġwan Alla nnifsu huwa mħabba. Huwa mħabba u ħalaqna propju għal din il-komunjoni ta' mħabba miegħu li huwa komunjoni ta' mħabba fih innifsu Trinità u mal-oħrajn u ma' xulxin. U dinha li tagħmilha ħafna kuraġġ il-Papa kwota mill-katekiżmu jgħid iktar ma wieħed jilqa' l-imħabba tal-missier, iktar isir kapaċi jħobb. Araw, il-missier fl-iskola tal-imħabba tiegħu jgħallimna nħobbu. Aħna jekk nippruvaw nimitaw il-xulxin fl-imħabba ħanfallu għax l-imħabba tagħna hija ħafna l-bot mill-perfezzjoni. Aħna ħafna drabi l-imħabba tagħna hija mħabba interessata. Inħobb biex nirċievi l-imħabba lura, inħobb għax hekk jaqbilli, inħobb għax għandi bżonn tal-persuna l-oħra, inħobb għaliex waħdi m'iniex kapaċi noqgħod, anke fiż-żwieġ kultant l-imħabba tuża xi ftit lill-persuna l-oħra kollha nużaw il-xulxin, ħafna drabi inkonxjament għas sodisfazzjon tagħna. Mhux qed ngħid li dak ħażin għax dak ukoll huwa bżonn li għandu l-bniedem, però Alla jgħallimna mħabba ħafna iktar perfetta, ħafna iktar għolja, u qed jgħidilna li nistgħu naslu għalija flimkien miegħu hija dik l-imħabba li tingħata bla ma tistenna xejn lura. Kien ħarsu lejn il-qaddisin, speċjalment il-martri, kienu kapaċi jaslu għal din it-tip ta' mħabba. Mela nistgħu naslu għalija mhijiex ma tintlaħaqx u xekk. U allura il-Kristjaneżmu kollu irid iwassalna l dan. M'hemmx Kristjaneżmu jgħid il-Papa mingħajr ħniena. Il-ħniena hija n-nifs l-arja anzi jgħid li nieħdu n-nifs fija. Hija l-unika vera destinazzjoni ta' kull mixja spiritwali. Araw kemm il-Papa jfakkar illi dik kienet it-tema li kienet intażet sa mill-ewwel Angelus tiegħu bħala Papa, u mbagħad jgħid dakinhar kelli l-witch toast li nirreklama ktieb fuq il-ħniena li kien ġie pubblikat mill-Kardinal Kasper dak iż-żmien. Jien kont insejtu Mekku. Jiena ukoll
meta qrajta din ġie f'moħħi ktieb li bħalissa qiegħed nerġa' naqra il-ritorn tal-Iben il-ħali li inti wkoll għadek kif it-traduċej tal-Malti u li ġie ppubblikat bil-Malti riċentement ta' Andrew Newell. Imma l-istess hija it-tema toħroġ qawwija ħafna hemmhekk kif finalment anke jekk jiena l-iben iż-żgħir, anke jekk jiena l-iben il-kbir, finalment l-għajn tiegħi trid tkun li jiena niskopri fiha nnifsi lil missier. Ekku, kemm hija mixja sabiħa u dan ir-randan u forsi nżid anke ta' żmien li qed ngħixu fih kemm jista' jkun ta' għajnuna biex nagħmlu din il-mixja jien ngħidilha ta' tisfija imma fl-istess ħin tar-riskoperta tad-dinjità tagħna bħala awliet. Alla ħabna daqshekk illi minkejja ċ-ċokon tagħna, minkejja d-djufija tagħna, minkejja li ħafna drabi nsibuha bitqila biex inħennu, biex naħfru, però Alla jħobbna bimħabba tal-ġen u m'għandniex għax naqtgħu qalbna, jiġifieri anke nibqgħu naqgħu kuljum sa 7 darbiet le, sa 77 darba, ġifieri kull darba li naqgħu il-mulej qiegħed hemm biex iħenna lina, biex iħobbna, biex jaħfrilna. Il-Papa għamela ċara, jiġifieri meta jitkellem fuq innifsu naħseb l-iktar li jkun konvinċenti il-Papa għaliex hija l-esperjenza vera tiegħu. Qal jiena l-pontifikat tiegħi kollu rittu jdur ma' din il-kelma. Jiġifieri donnu qed jaħsibha mill-ewwel ġurnata li jrid jitkellem fuq il-ħniena, jrid iwassal dan il-messaġġ kullimkien u meta jitkellem fuq il-Knisja li tkun sptar fuq il-kamp tal-battalja, illi tkun dik li tmur lejn il-periferiji biex taqbad idejn dawk li qegħdin fit-truf. X'qed jgħid mhux dan li qed jgħid inwasslu l-ħniena ta' Alla u hija karba ħirġa mill-qalb tal-Papa ma inħossek li l-Knisja tagħna anke f'pajjiżna għandna bżonn nisimgħuha u nisimgħuha sewwa u nħalluha tinżel fil-fond tal-qalb tagħna. Jiġifieri hemm żewġ affarijiet fuq il-miżien, jew li nibqgħu b'dak l-atteġġjament ta' ġudizzju fuq l-oħrajn. Jiġifieri anke fil-Knisja, il-mod kif aħna kultant niġġudikaw il-xulxin, il-minu differenti minna, il-minu barra mill-Knisja, il-min ma jaqbilx magħna, il-min huwa dajjef u allura jaqa' ħafna drabi. Mill-banda l-oħra hemm dan il-prezzoli li bih il-mulej fdina, l-imħabba u l-ħniena tiegħu u xek. U aħna jekk irridu nkunu bħalu, jekk irridu nkunu perfetti bħal missier, hemmhekk irridu naslu. L-istess motto li l-Papa għażel għalih innifsu fil-bidu minn għalija tal-episkopat iktar mill tal-pontifikat tiegħu minn ċert jekk meta sar of stess jiġifieri is-sejħa tal-Levi u x'hekk. Ekku, ġifieri l-esperjenza tiegħu anke f'xi intervisti kemm il-darba kien qal qisu ta' din ta' xi wieħed jifhem illi huwa għadda minn esperjenza kbira qawwija ta' ħniena ta' Alla miegħu qala kemm il-darba. Referi għal dik il-pittura li hemm Ruma, Knisja Ruma ta' San Matteo. Mort nara apposta jiena, għax tant irrefera għaliha meta kont hemm mort nara. Naħseb li dal-messaġġ huwa veru fil-qalba tal-Vanġelu, ta' dan il-pontifikat, u għandu jkun ukoll fil-qalba ta' dan ir-randan, ta' din il-mixja tagħna, qed ngħixuha b'mod partikolari ħafna, però ejja żommu f'moħħna anki għal dak kollu li għaddejja minnu d-dinja bħalissa, il-ħniena ta' Alla għalina li hu tant iħobb u din il-ħniena li aħna kull mod li nistgħu hemm bżonn ninxerdu madwarna bħal l-arja biex nerġa' nispiċċa kif spiċċa hu illi nieħdu n-nifs fiha. Għandna bżonn induqu l-maħfra tella, għandna bżonn nagħmlu dan il-vjaġġ tar-ritorn veru lejn il-missier bideħ miftuħa biex iħaddanna u jannaqna miegħu ibusna, jagħmlilna festa u jaqsam magħna dak kollu li ju tiegħu il-mejda, kull men fuq il-mejda tiegħu. Jiġifieri dan hu r-randan u din hija l-festa tal-Eid li mexxin lejha kill-Bambinerin. Jekk Alla jrid grazzi ħafna Francesco Pio jalla illi dan iż-żmien diffiċli li għaddej minnu ikun għalina wkoll żmien ta' grazzja u jalla anke aħna bħala Knisja jgħinna biex inkomplu niskopru ħafna dina is-sejħa kbira li għamlilna mhux il-Papa ma' Kristu nnifsu. Is-sejħa tal-ħniena, is-sejħa tal-maħfra, is-sejħa tal-imħabba. Francesco Pio ringrazzjak. Siamo troppo poveri per porre le condizioni. Abbiamo bisogno di perdonare perché abbiamo bisogno di essere perdonati. Grazie.